Iż-żmien tal-festi, żmien ta' ċelebrazzjoni waqda, iżda mhux għal kulħadd. Ma' TVM News il-professur Anton Grek spjega li f'dan il-perjodu bosta jsofru aktar minn żminijiet oħra. Illi dik jgħidula seasonal affective disorder. Li l-aktar li tiġi id-depression fi żmien meta l-ġurnata tkun qasira. U l-miliet hija l-iqsar ġurnata tas-sena. Ra dak iż-żmien minn ikunu bagħti b'dil kundizzjoni bagħti bija. Hija bioloġika m'għandix taqsam il-festi. Spjega li waħda mill-ikbar sintomi tad-depressjoni taffettwa l-kapaċità tal-persuna biex iħoss il-ferħ. Però fil-festi ikun hawn ħafna ferħ. Nies jieħdu gost, nies jiltaw hekk. Issa waħda mis-sintomi l-kbar tad-depression hija dik li jgħidula anhedonia. Anhedonia hija li int ma tkunx kapaċi tifraħ. Ġewwa depression mhux dwejjaq biss ikollok, titlef il-kapaċità li tifraħ. Il-professur għalina wkoll x'inhu ideali fil-każ ta' dawk li apprezzaw l-istedina iżda li ma jkunux jixtiequ jiċċelebraw jew jattendu avvenimenti ta' divertiment. Jekk persuna ma tixtieqx tiċċelebra, aħna m'għandniex nisforzaw iċ-ċelebrazzjonijiet fuqha, però li rridu żgur nagħtuha ħafna mħabba u ħafna rispett. Temm b'appell dwar il-linja nazzjonali tas-saħħa mentali. Però jekk xi ħadd għaddej minn problemi ta' saħħa mentali b'saħħithom jew inkwetata volja da' żminijiet għandna t-telephone number il-1579 li huwa miftuħ 24 siegħa kuljum u tiddejqu x'iċċemplu fuq għax tgħid żmien il-festi u m'għandhomx moħħna, anzi rridu nitkellmu magħkom. Il-professur Grek temm jgħid li kull ħaġa li hija barra minn norma ta' kuljum tikkawża l-istress. B'hekk fix-xahar ta' Deċembru huwa normali li l-impatt fuq is-saħħa mentali ikun iktar qawwi. Fakkar li l-imħabba u r-rispett lejn xulxin għandha tkun ħaġa ta' kuljum u li sempliċiment telefonata tista' tagħmel differenza kbira.